it-12 finalist u finalista ta' mużika ta' din is-sena. Nista' se jibda l-eċitament. Ekku, bla dubju ta' xejn ejjew nidħlu minnu fih fl-atmosfera ta' dan l-aktar mument importanti tal-Festival tal-Kanzunetta Maltija, Mużika. Nibdew l-ewwel billi naraw il-punteġġ tal-membri tal-ġurija tagħna. L-ewwel membru tal-ġurija ivvota hekk bl-ewwel 7 punti tiegħu. Bit-8 punti tiegħu imorru għall-kanzunetta Aħjar hekk inkella qar mara. L-10 punti tal-ewwel membru tal-ġurija imorru għal Ġmielek, Claudia Faniello. 12 punt tal-ewwel membru tal-ġurija imorru għall-kanzunetta Bla Tarf, Kurt Kalleja. Il-punti tat-tieni membru tal-ġurija jingħataw is-7 punti, 8 punti għal Fittixni Victoria. L-10 punti imorru għal Tkun Lawn Għaddi Kantera. U 12 punt imorru għal Ġmielek, Claudia Faniello. L-ewwel post nistgħu naraw b'22 punt Claudia Faniello. Il-punti tal-ġurija tat-tielet membru imorru għal dawn il-kanzunetti li qegħdin taraw. Bit-8 punti tiegħu jew tagħha imorru għall-kanzunetta Min taħt l-ilsien, Avenue Sky. L-10 punti imorru għall-kanzunetta Bla Tarf, Kurt Kalleja. U 12 punt imorru għal Ġmielek ta' Claudia Faniello. Naddu minnu fih għal punti tar-raba membru tal-ġurija. 8 punti jmorru għal Wennisni Franklin. L-10 punti imorru għal Tkun Lawn Għaddi Kantera. U 12 punt imorru għal Aħjar hekk inkella Mara. Jitilgħu fil-klassifika fit-tielet post Aħjar hekk inkella qar b'30 punt. Naddu issa għal 5 membru tal-ġurija. L-ewwel 7 punti imorru għal dawk il-kanzunetti li qegħdin taraw bħalissa fuq l-screens tagħkom. 8 punti imorru għall-kanzunetta Aħjar hekk inkella qar Mara. L-10 punti imorru għall-kanzunetta Tkun Lawn Għaddi Kantera. 12 punt tal-5 membru tal-ġurija imorru għall-kanzunetta Bla Tarf, Kurt Kalleja biex bekk jitla fil-klassifika Kurt Kalleja b'43 punt, b'42 punt il-kanzunetta Ġmielek ta' Claudia Faniello u b'39 punt Tkun Lawn Għaddi Kantera. Tiżdied it-tensjoni. Naddu issa għas-6 membru tal-ġurija.
8 punti imorru għal Tajdlix għalfejn, Kyle George. L-10 punti imorru għal Jien l-artist, Cherilise. U 12 il-punt imorru għal Tkun lawn għaddi, Kantera. Jitilaw l-ewwel post tkun lawn għaddi b'51 punt, Kantera. X'dinamizmu sabiħ fil-membri tal-ġurija li huma rappreżentati minn l-ispettrum tas-soċjetà. Infatti, ħanaraw issa kif ivvota is-7 membru tal-ġurija. Bit-8 punti tiegħu imorru għal kanzunetta Jien l-artist, Cherilise. L-10 punti imorru għal kanzunetta Ġmielek ta' Claudia Faniello. It-12 punt ta' 7 membru tal-ġurija imorru għal Tkun lawn għaddi, Kantera. Fil-klassifika bi 63 punt il-kanzunetta Tkun lawn għaddi ta' Kantera. Fadal biss żewġ membri tal-ġurija. U ngħaddu minnu fiha 8 membru tal-ġurija. 8 punti imorru għal Tkun lawn għaddi, Kantera. L-10 punti imorru għal Min taħt l-sin, Avenue Sky. U 12 il-punt imorru għal Purgatorju, Oxygen. Naddu issa biex naraw il-punti illi ta' id-9 membru tal-ġurija. Daw kienu is-7 punti. Infakrukom li l-SMS voting jista' jbiddel din il-klassifikazzjoni illi se naraw wara li jiena naqra l-punti ta' 9 membru tal-ġurija. Però għalissa dak li qegħdin taraw juri din il-klassifika b'8 punti issa jmorru għal kanzunetta Tkun lawn għaddi ta' Kantera. L-10 punti imorru għal Min taħt l-sin, Avenue Sky. 12 punt tal-aħħar membru tal-ġurija imorru għal Tajdlix għalfejn ta' Kyle George. Fil-klassifika, wara li żvelajna il-punti li taw il-membri tal-ġurija tagħna naraw il-kanzunetta Bla tarf ta' Kurt Calleja fit-tielet post b'56 punt. Il-kanzunetta Ġmielek ta' Claudia Faniello b'64 punt fit-tieni post. U fil-quċċata tal-klassifika insibu Tkun lawn għaddi ta' Kantera b'79 punt. Bekk issa qabel jassal il-moment ferm mistenni li intom kollha hawnhekk preżenti, intom li tiseguna mid-dar qed tistennew tinsabu fuq ix-xwieg biex taraw min se jirbaħ. Jekk hux Kantera, Claudia Faniello, Kurt Calleja jew inkella xi kantant ieħor li hemm mit-12 il-finalist jew finalista għad irridu nistennew u naraw għax fadal 25% tal-voti. Imma lissa ħanħabbru żewġ premijiet oħrajn relatati ma' mużika li wkoll huma sinifikanti ħafna. Lek ħanistieden lil Martina Bonello biex tingħaqad magħna biex iġib l-envelope ħalli nħabbar il-rebbieħa ta' dawn iż-żewġ premijiet partikolari. Martina, hawnhi. Ħajkolli nagħmel aħbar. Din hija tifla straordinarja. Martina Bonello hija il-wiċċ tal-persuni kollha wara l-kwinti. Il-wiċċ ta' daw kollha 390 li jaħdmu wara l-kwinti għax taħdem sigħat twal
u għandha passjoni kbira. Martina, grazzi kbira. Nixtieq insellem ukoll lil Lara Darmanin, Daryl Lebejer, Monique, Alice u Simon u ħafna persuni oħrajn li kieku ma kienx għalihom dan il-festival ma jsirx u ħafna persuni oħrajn. Imma Martina żgur li ħatejt li kif noħroġ minn hawn. Barazzajtni, xfik. Il-premju għall-aħjar arranġament mużikali imur għal Tkun Lawn Għaddi, interpretata minn Kantera. U it-tieni premju, il-premju għall-aħjar interpretazzjoni imur għal Avenue Sky bil-kanzunetta Minn Taħt l-Sin. Bek, daw kienu il-żewġ premijiet sekondarji li għandna ma' mużika immissa wasal il-moment. Il-moment tal-verità. Min se jirbaħ Mużika 2022. Hawn huma il-voti tagħkom li segwejtuna mid-dar u intom li kontu magħna preżenti hawnhekk fis-sala. Il-kanzunetti se jirċievu numru punti li jirrifletti proporzjonalment l-ammont ta' SMS li jirċevew. Ħanibdew bil-kanzunetta Ossiġnu, kantata minn Danica Muscat u kapitlu 13 li tirċievi 10 punti. Il-kanzunetta Kawkba Feġġejja, kantata minn Gaia Kawki, tirċievi 7 punti. Il-kanzunetta Fittixni, interpretata minn Victoria, tirċievi 12 punt. Wennisni ta' Franklin, tirċievi 3 punti. Jien l-artist ta' Sherilise tirċievi 12 punt. Il-kanzunetta Purgatorju, kantata minn Oxygen, tirċievi 3 punti. Wasanna nofs triq. Fadlinna 6 kanzunetti li għati ridu jirċifu il-punti. Min għandkom il-pubbliku li segwejtuna l-lejla. Tajna l-punti l-ewwel 6 imma fadlinna 6 oħra. U hawnhekk fejn qalb il-kantanti żgur li se tħabbat 6-6, kulħadd fuq ix-xwiek jistenna u x'se jirbaħ din it-tieni edizzjoni ta' Mużika. Il-kanzunetta Aħjar hekk inkella qar, kantata minn Mara, tirċievi 18 punt u titla' fit-tielet post ta' klassifika. Fadlinna 5 kanzunetti. Tajdlix għalfejn, kantata minn Kyle George, tirċievi 6 punti. U issa fejn tibda tiżdied it-tensjoni għax fadlinna 4 kanzunetti. Possibilment issa intom qed tagħmlu somom dawn huma xi ħadd minnhom aktarx li se jkun ir-rebbieħ ta' mużika ta' din is-sena. U l-kanzunetta li jmiss hija Minn Taħt l-Sin ta' Avenue Sky li tirċievi 10 punti. Dan huwa mument diffiċli ħafna. Diffiċli għall-artisti li fadal. Fadal 3 artisti li kollha jistennew jekk u xaħat minnhom ħajjiksibx biżejjed punti biex jitla' fil-quċċata ta' klassifika
u jirbaħ dan il-festival prestiġjuż tal-kanzunetta Maltija. Il-kanzunetta Bla tarf ta' Kurt Calleja tirċievi minn għandkom li segwejtuna l-lejla 45 punt u titla fl-ewwel post. Kif tistgħu tinnutaw, it-taqtija hija bejn 3 kanzunetti, bla dubju ta' xejn. Kantera, Claudia Faniello jew Kurt Calleja. Xaħat minnhom il-lejla issa huwa ċar kristall se jirbaħ mużika. Fadlinna 2 x'inħabru. U l-kanzunetta li jmiss hija Ġmielek ta' Claudia Faniello li kisbet 24 punt, titla fit-tieni post tal-klassifika. Għal benefiċċju ta' dawk li tiseguna mid-dar, hawnhekk l-udjenza fis-sala imħawda. X'se jiġri? Se jirbaħ Kurt Calleja issa jew ikella Kantera se jiksbu biżżejjed punti biex jaqbżu lil Kurt Calleja u jirbħu huma mużika. U dik hija l-mistoqsija. Ma kif jgħid il-Malti l-mistoqsija oħt il-erf. U għalhekk issa wasal il-mument li nħabbru kemm kisbet punti. Il-kanzunetta ta' Kantera, il-grupp li minn imkien is-sena li għaddiet grazzi għal mużika inexxielu jorina il-ħiliet straordinarji ta' dan il-grupp uħud minnhom minn Għawdex li ffurmaw dan il-grupp u ġew hawnhekk u ħolqulna dan id-divertiment kbir. U din is-sena reġgħu qegħdin fil-finali ta' mużika. Kantera bil-kanzunetta Tkun lawn għaddi tikseb. Issa naf li jintom id-daret tgħidu. Ejja, għajda, kemm kisbet punti? Weħlilhom il-monitor. Le, ma weħlilhomx. Le, lex. Mhux veru. Fl-aħbarijiet kien jgħidu l-istenna, għalli kollox ikun istennjat. Il-kanzunetta Kantera, bil-grupp Kantera, il-kanzunetta Tkun lawn għaddi tikseb 15 punt, ir-rebbieħ ta' mużika Kurt Calleja bil-kanzunetta Bla tarf. Proset! Incredibly. Proset! Kif tajtilna nifisna u lilhom ukoll. Kurt Calleja bħalissa naraw. Kurt Calleja, Bla tarf. Minħarsa biss għal Bla tarf. Għal dan il-moment nixtiequ nitolbu wkoll il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Annabel Stivala. Rajni għax il-kien hawnhekk quddiem u anke l-Rej Buġejja. Il-Chairman ta' mużika hawn huwa. Jitilgħu fuq il-palk ħalli nkunu nistgħu nagħmlu il-premjazzjoni. Ħajma, di qatt ma kont qed nistennija, Kif tajtilna nifisin. Jiena, dejjem jien. Annabel, pjaċir li narawkom, grazzi li ġej ukoll hawn huma. Nilqaw magħna hawnhekk it-tielet post, il-kanzunetta li ġiet fit-tielet post klassifikata hija Claudia Faniello tingħaqad magħna hawnhekk bil-kanzunetta Ġmielek. Kompożitur Filip Bella, awtur Joe Julian Farrugia li sidnuhom magħna fuq il-palk. Fit-tielet post il-kanzunetta Ġmielek ta' Claudia Faniello tingħaqad magħna issa. Dawn kienu kollha artisti bravissimi bil-kanzunetti tagħhom, bil-kompożizzjonijiet u l-awturi li taw spettaklu mill-aqwa però ukoll
ħassejna din iċ-ċelebrazzjoni straordinarja tal-kanzunetta bl-ilsin Malti. Fejna Claudia tingħaqad Claudia Faniello magħna. tingħaqad magħna fuq il-palk ovvjament. Hemm trid fila minn Hawnhekk Claudia Faniello! Lilek fit-tieni post ta' mużika. Hawnhekk Claudia Faniello. Proset, Claudia. Mil. Claudia. Ta' kanzunetta, Grazzi kbira. brava. Proset tassew. Brava. Issa, Claudia, nisirtuk biex mur fejn għana festival għal-kap esekuttiv ta' Festivals Malta u Surrej Buġejna. Grazzi. Ċempersi ta' Emmi, Claudia Faniello! Grazzi lil Claudia. Grazzi, Claudia, grazzi. Nilqaw mana ir-rabbieħa ta' tini post nilqaw mana fuq l-stage lil Kantera. Tkun lawna ħati. Proset tassew Kantera. Kompożizzjoni Elton Bakar. Proset. Awturi Joe Julian, Farrugia, proset Kantera. Għandkom Proset. Impressionanti, wiċċom isom rebħu, eh? kemm huma ħelwin. Wis, Grazzi ħelwin, ħelwin, ħafna. Proset. Bravi tassew, Bravi. bravi tassew. Bravi. Dawn huma il-wirt ta' mużika lija, għax dawn huma Grazzi immens. grazzi għal-mużika. Proset. U issa, sinjuri, nistedinkom biex tinaqdu miegħi biex nintroduċu fuq il-palk meravigliuż ta' mużika ir-rebbieħ tal-Festival Kanzunetta Maltija 2022 bil-kanzunetta bla tarf Kert Kalleja! Proset. Ejna. Bravi. Proset. Il-kompożitur huwa Kert Kalleja stess u Alejandro Spideri Monsinier ħansib u Peter Paul Borġawnu. Proset, Alejandro. Ir-rebbieħ ta' mużika 2022. Imma bħal donnu li il-premju jrid iħalliħaw, eh? Eh? Il-premju Premju għawlu. għalik, Kurt. Proset tassew. Tajnilek nifsek il-bira għax kont l-axħar wieħed fil-klassifika li għajatnilek u l-lum mara ġejt l-ewel. Kert, Bravo. grazzi kbira, proset tassew. Ħanħalluk tipprepara ftit. Ħalli nerġaw nisimaw il-kanzunetta rebbieħa li żgur se nkomplu nisimawha fix-xhur il-ġimgħat li ġejjin. Pero biex nalqu s-serata lejla nixtieq li najtu mana hawnhekk ħdejna lil Terin u lil Owen u koll li kienu live fuq is-socials ta' mużika. Hawn huma. Owen. Ejjo ħdejna. Mela menuta x'għandna Stenna, għandna daqsxejn ta' intop tekniku. Għax il-mument li kienu ħirġin imsiken. Hawn qara daqsxejn. Iskom ta' Biedet. Oh, bravi. Biedet. Bravi. Bravi. Ara xiex Milana l-lejla, Mojra u Claire. Proset. Bravi immens. Tarin u Owen Bonici, grazzi kbira li kontu maħna. Grazzi lilkom. Xlelilkom. Ejdu naftit. Oh, kif xi ħabbarna Kienet l-atmosfera. ħafna ċitament hemm barra kulħadd vera kien eċitat ovvjament u l-finali. ħafna kantanti bdew jinżlu backstage, jinżlu ħdejna u bil-kemm jifilħu jitkellmu bl-adrenalina. L-emozzjoni. Kif il-punti bdew jinataw u bdew iqalbu l-klassifika kollha ma stajtx taraf min sa jirba. Kważi l-aħħar minuta ħadd ma kien jaf min ħajirba. L-esperjenza iktar unika u xveru. Esperjenza unika l-kantanti kollha kienet kompetizzjoni diffiċli immens imma issa għandna riżultat, issa għandna rebbieħ mużika 2022 proset lil Kurt Kalleja. Grazzi Tarin, Grazzi grazzi lilkom. Owen. U Aħna naħseb illi wasalna. Għana wasalna fit-tmim. Iva. Din kienet esperjenza oħra li żgur li ma ħaninsew qatt. Il-memorji li ħloqna matul dawn it-tliet ijiem nixtiequ li ngawduhom flimkien magħkom għal ħafna u ħafna snin oħra. Il-talima li nixtieqkom tuħdu hija ejja nozzu iż-żinna, għax iż-żinna huwa sabiħ immens. Ippruvaw naħadmu tajjeb u ninkoraġixxu lill-ulidna, il-ulid ulidna biex jaħadmu tajjeb il-Malti sabiħ. U kif qed naraw bih nistgħu noħolqu affarijiet inkredibbli. Bravo, Kate. Grazzi, Mojra.
Proset lilkom Proset ukoll. lilkom issa Bravi, ngħidu flimkien għall-aħħar darba. Sinjuri, il-lejl Lejl Tajjeb li kulħadd. Ir-rebbi ta' mużika issa, sorry Tarin, Kert Kalleja bil-kanzunetta Bla Tarf. Dal-moment kien stennejni it-nej flimkien ħdimna għalih għal-kem forsi diġa taf imħabdi